Il-Partit Nazzjonalista bata l-ġurnalisti fid-Dar Ċentrali biex iħabbar li jekk jerġa' jkun fil-Gvern joħloq 25,000 impjieg ġdid. Il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Chris Sajt saret ftit ħin biss wara li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ppubblika stqarrija biex jgħid li l-qatt f'Malta żdied ta' 11-il xahar konsekuttiv. Madankollu skont Chris Sajt ħadd ma jista' jmer il-fatt li l-Partit Nazzjonalista mill-Gvern ħoloq 20,000 impjieg ġdid fil-5 snin li għaddew. Sajt iżda ma kienx kapaċi jwieġeb il-mistoqsijiet li sarulu mill-ġurnalisti dwar f'liema setturi se jinħolqu l-25,000 impjieg ġdid li qed iwiegħed billi qal biss li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan ċar. Għandna pjan ċar kif se nkomplu noħolqu l-impjiegi u dan huwa pjan li jien tkellemt fuqu b'uħud mill-inizjattivi illi għandna fil-programm elettorali. Sajt ma kienx kapaċi lanqas jgħid kemm l-impjieg minn dawn il-25,000 se jkun qed jinħoloq fil-Gżira Awċija u jġeb biss li hemm miżuri speċifiċi u li qed ikunu avventurużi. U allura għandna inizjattivi speċifiċi għal Għawdex u qed inkunu aktar avventurużi fejn jidħol Għawdex. Mitlub jagħti ċifra ta' kemm inħolqu impjiegi permezz tal-proġetti ta' Smart City, Aviation Cosmetics u l-White Rocks li kienu tħabbru mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi nnifsu Sajt qal biss li dawn għadhom work in progress. Qed nitkellmu dwar l-impjiegi mill-ġdid li tolbok ċifra ta' kemm inħolqu impjiegi ġodda bil-proġetti ta' Smart City, tal-Aviation Cosmetics kif ukoll bil-proġett tal-White Rocks. L-ixju tal-proġetti li inti semmejt. Inti semmi proġetti, inti semmejt li proġetti li huma works in progress. Jina Smart City nistiednek tmur naħseb ġelli mort Smart City u tara x-xogħol għaddej. It-tnejn fil-għodu l-Ministru Chris Sajt kien l-aħħar minn sensiela ta' membri tal-Gabinett ta' Lorenz Gonzi li deru skomdi ħafna meta ntalbu jgħidu kemm taw lura miż-żieda li ħadu fis-salarji tagħhom permezz tal-500 € żieda fil-ġimgħa. L-istess bħal ministri oħrajn Sajt qal biss li ż-żieda kollha kienet irritornata mingħajr iżda ma qal kemm kienet tammonta b'kollox il-parti miż-żieda li l-Gabinett ħa minn wara dar il-poplu. Fl-aħħar ġimgħat kien hawn diversi ġurnalisti li staqsew fuq l-onorarja, dejjem staqsew fuq iċ-ċifra li rridu nkunu nafu kemm leħqu kienu ħadu l-Ministru Segretarju Parlamentari. Minn daw kemm ġew irrifondati lura u jekk baqax aktar xinataw. Dejjem għamilna enfasi fuq iċ-ċifra. Ok, mela. Roberta, dwar l-onorarja f'Jannar tas-sena l-oħra meta saret rixa fil-kabinett il-Prim Ministru kien ċar dwar ir-rifużjoni tal-onorarja u kien ċar li l-onorarja trid tiġi rifuża sal-aħħar tal-leġislatura. Hekk ġara.